Hawn iktar postijiet tax-xogħol milli nies jaħdmu. Il-verità hi li fis-suq tax-xogħol hemm bżonnhom. Dawn huma l-kummenti ta' msieħba soċjali dwar il-bżonn ta' ħaddiema barranin f'pajjiżna, persuni li jikkontribwixxu fl-ekonomija Maltija imma mhux biss. Però dwar dawn il-ħaddiema, il-kap tal-oppożizzjoni iktar minn kollox qed jara l-problemi u l-kwistjonijiet li jistgħu jinqalgħu li fihom inissel ċertu sens ta' biża'. U din ir-rata ħadd tbiddel issa mhux biss id-demografija ta' pajjiżna, imma ħadd tbiddel dak li hu it-tessut soċjali. Ħadd tbiddel minn aħna. Ħadd tibda timpinġi fuq kif naħsbu, x'nieklu, x'namlu u fejn irridu mmorru. Irridux li nsiru xi ħadd ieħor. Irridux illi is-soċjetà tagħna, il-familji tagħna, il-ħaddiema tagħna jibqgħux kif konna għal dawn l-aħħar snin jew insirux u nibqgħux nintarfu fis-snin li ġejjin. Il-kap eżekuttiv ta' Mater Dei, Ivan Falzon, innota kif minn 6,000 ħaddiem li jaħdmu f'Mater Dei bejn 600 u 700 minnhom ġejjin minn barra minn xtutna. Għandek minn cleaners, sa' speċjalisti, sa' konsulenti, l-areas kollha nurses, ġifieri m'għandek xi area partikolari fejn tgħid qed tatratta iżjed barranin. Ovvjament hemm areas partikolari fil-area klinika fejn l-involviment ta' riżorsi terzi huwa essenzjali. Fost dawn, semma l-anestetisti li pajjiżna hu nieqes minnhom u għaldaqstant bilforsi kollu jirrikorri għal barranin. Is-Sur Falzon spjega kif dawn il-barranin jikkontribwixxu biex jingħata servizz ta' saħħa mill-aqwa lill-pazjenti, partikolarment f'sitwazzjoni fejn sfida ewlenija hija l-bżonn ta' riżorsi biex l-isptar jespandi u jisaħħaħ is-servizzi li joffri. Jien naħseb dawn il-ħaddiema huma teżor għalina bħala pajjiż żgħir għax jgħinuna nikbru u insaħħu l-arfin tagħna fuq il-livell kliniku, il-livell professjonali, imma anke fuq il-livell kulturali. U dan jgħin lill-pazjenti li jiġu għall-kura ġew Mater Dei. U biex dawn ikunu integrati f'pajjiżna u joffru l-aqwa servizz, tenna li jingħataw taħriġ apposta. Fil-każ ta' barranin li jiġu hawnhekk li se jkunu kuntatt mal-pazjenti, noffru korsijiet ta' Medical Maltese biex jitalmu il-Malti għall-inqas il-lingwa bażika tal-Malti. Hemm inizjattivi oħrajn, imma ovvjament l-integrazzjoni fil-kultura tagħna hija essenzjali. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti, Tony Zara, ukoll innota l-importanza ta' dawn il-ħaddiema. Jekk inti qed tiġena ħafna iktar impjiegi milli hawn nies li qed jaħdmu huwa ċar illi qed tieħu xogħol ta' ħadd imma huwa xogħol ġdid illi m'hemmx nies biex jimlewha. Issa jew wieħed se jwaqqaf l-ekonomija u allura jgħid isma' m'għandniex nies biżżejjed biex jaħdmu u twaqqaf l-ekonomija, jew inkella inti tiqpa' għaddej b'dar-ritmu tal-ekonomija u ġġib in-nies minn barra. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, Joseph Farrugia, kien tal-istess fema. Il-verità li fil-suq tax-xogħol illum hemm bżonnhom l-ħaddiema barranin u għalhekk qegħdin jiżdiedu u li llum kważi qorbu l-45,000. Aħna li qed naraw li dawn qegħdin jikkontribwixxu lill-ekonomija. Pereżempju anke qegħdin jikkontribwixxu l-welfare state għax qegħdin iħallsu l-bolol dawk li huma reġistrati minnhom u l-parti kbira minnhom huma allura qed jgħinu fit-tkabbir ekonomiku. Huwa tenna li rridu nħarsu fit-tul fuq it-tibdil demografiku u sfidi oħrajn li ġibu magħhom bħal domanda għal iktar bini, traffiku, talba ikbar għal servizzi ta' saħħa u edukazzjoni u taħlid kulturali. Bekk inkunu dejjem aktar preparati għalihom.